Bisfit. U iwa mek, fejja t-tera ġfejja Nija. Inta ma qed Zaħna laġi. ma ġejta ma tal-Milied. Ġewek li ġifsa. Orcini, Nestu. Orcina. Orcini. Orcini.
Spalla, duru. Easy.
il-gwerra sfaw kosì. Ejja waqt għamma nfosna, kemm tikkolla slim fama, lubna saħħa insomma qribek, bot mill-qerb tad-dinja tagħna. Il-Milied l-armonija Ġesu tal-Belt. Dan huwa żmien li għandu jagħmel naħseb ftit iktar nagħmlu ftit iktar xulxin sabiex nirku li jkollna minn aħna nkunu aktar serħanin. Għandna naħsbu mod speċjali dawk li huma mbarrin, dawk anzjani, dawk widow, mill-Kolleġġjata. Mela ejja nħallu l-Nestu jibgħat il-qalb tagħna ċkejkien, ħalli bekk nistgħu ntermu bil-ħbar f'kwalinkwa ħin. Kollox lest, hekk sar dan l-aħħar Milied u ġieb ta' ras, ġieb il-Kuwejt, ħalli nara x'baqalu l-Nesti. Kemm xogħol iġibu dawn il-Nesti, ma dis-sena ħsiblu mieli ħalli jkolli l-Kuwejt kollox lest. Sal-Milied żgur lest. Il-kartollini jikseb lejn sal-Novembru kull-essejt, jew mieli żgħira. Sal-Nobela jkun għall-Majta. Il-Christmas Day diġà ċekkjat lil dawn kollha l-rajt. Il-preservi l-irraq, biż-żied u l-passuri 𝐃𝐚𝐦𝐭. Ġa xarrabt il-frott fir-rum, il-kejk il-nesti ma kienx idum, anke l-Smith diġà xarrabt il-Christmas rock il-Lajviera, ix-xampanja għall-wieled tnejn ftit xogħol ieħor wara nofs xejn, kollox maħsub fuq kollox difnat, il-bukjat diġà ddindjat. Lesta l-lista tar-regali, kulħadd lest, il-ħadd ma qali, wrapping paper, tejp u tfuf biex ma jkun hemm ħin. Ma jisib xi ħaġa barra għal-lejn, spiċċa ġarrali, nafx insejt, nafx baqali xaħdali, jew welet f'qalbi lil-Bambin. Jipratikaw xogħol sħaq, nistedulkom tiġu għax il-Kolleġġjata wkoll jagħtu.
Now,